jew m'għandniex inħallsuha. Imma hu imtebaħ bil-wiċċ bieħor tagħhom u qalilhom: għaliex tridu tunżbuni? Newluli dinar ħanarah. Newlulu dinar u staqsihom: u ta' min huwa dan il-wiċċ u din il-kidba? Qalulu: ta' Ċesari. Qalilhom imbagħad Ġesu: għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lill-Alla dak li hu ta' Alla. U staġbu ħafna bih. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'xi ħaġa maċtant sabiħa li jikxef mill-ewwel il-qerq tal-Fariżej u tal-Erodjani. Marru għand Ġesu biex jonżbuh f'xi kelma. Forsi faċli aħna nikkundannawhom. Huwa faċli fil-ħajja tagħna aħna wkoll nilagħbu din il-logħba. Imma kemm drabi aħna ippuntajna subajna fuq ħadd ieħor biex forsi anke nitkażaw bl-iżbal tiegħu. U l-mulej Ġesu hekk qiegħed jistedinna u qed jagħmilna din il-mistoqsija qabel ma qed jagħti dik ir-risposta: għati lill-Alla dak li hu ta' Alla u lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari. Il-mulej qed iġalni dalgħodu nagħmel dan l-eżami tal-kuxjenza. Jien kif inħares lejn l-ieħor. Min hemm fil-fond ta' qalbi min hi mimlija? Hija mimlija b'Alla jew bija nnifsi? U dan jidher mill-mod ta' kif aħna nirrelataw bejnietna, ta' kif aħna inħarsu lejn xulxin. Kejjew nitolbu l-mulej biex jagħtina tassew qalb sinċiera, qalb mimlija bl-imħabba tiegħu. Nresqu it-talb tagħna quddiem Alla l-Missier ta' kull tieba sabiex jenna dejjem nikbru u nimxu fuq it-taqlim tiegħu. Għall-Knisja sabiex mingħajr kompromessi teduka lil fidili sabiex huma jieħdu azzjoni soċjali responsabbli nitolbu. Għall-gvernijiet sabiex jaqdu l-impenji tagħhom b'onestà u b'sens ta' qadi u servizz lejn il-poplu li ġiet avdata it-tmexxija tal-pajjiż nitolbu. Għalina l-koll li jinġbarna hawnhekk biex narfu nkunu wkoll nies sensibbli għal bżonnijiet ta' ħutna nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier li jibnek għallimna nagħtu lilek dak li hu tiegħek u lil Ċesari dak li hu tiegħu. Għatina li ngħixu f'din id-dinja bħala awliet maħbuba tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jekk jogħġobkom araw li l-maskra tkun anke sal-imnieħer. Qed nara xi persuni li mhumiex ftakru li importanti li nżommu mal-awtoritajiet dak li jitolbuna biex ma jsirx fi żball u minħabba forsi żball ta' xi ħadd ikollna mill-ġdid nerġgħu nagħlqu l-knejjes.
Grazzi. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Atina il-grazzja mulej li niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri li San Ġustinu iddefenda bil-qlubija tal-għaġeb bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġustinu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjen kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li tmajtna b'dikel tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex fuq it-twissijiet tal-martiri San Ġustinu qatt ma nonqsu li nroddulek ħajr għad-doni li joġbok tatina bi Kristu Sjedna. Ngħidu tliet Ava Marijiet li l-Madonna talbitna ngħidu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.